Children outside all are laughing under perfect skies. Għaddew 5 snin minn twildu l-kittens għalhekk ġejna nżurhom ħanaraw kemm kibru jew x'differenzi għaddew wara 5 ijiem. Pet, kont qedtilna li wara 24 siegħa jisu l-ewwel 24 ikunu xejn critical, però għaddew biċ-ċilġiet. Iva, fil-fatt kif għedna l-aħħar darba l-ewwel 24 siegħa jkunu l-iktar critical nabis. Però sal-lum nistgħu ngħidu għaddew 5 ijiem u 5 li huma għadhom ħajjin, jiġifieri nistgħu ngħidu l-kbir għadda. Xorta ma stax tgħid. Però għaddejna minnha wkoll. Wara 5 ijiem x'differenza jkun hemm, x'jibda jiġri? Mela, l-iktar ħaġa pratikament fl-ewwel ġimgħa tista' tgħid l-għan tal-kittens ikun li jiggejnjaw fil-weight, jiżdiedu fil-peace, u fil-każ tar-ragdoll naraw differenzi żgħar. Bħala peace nistgħu ngħidu li l-average tagħhom twildu qisu ta' 110 grams li kien weight tajjeb ħafna, speċjalment peress li kien litter naqra kbir mhux ħażin ħamsa. Sal-lum jiġifieri wara 5 ijiem biss minn 110 grams diġà telgħu qisu 180 grams. Għal-kitten tgħid li 70 grams kull mem, però titqis li f'5 ijiem. Aħna l-aħħar darba fil-fatt semmejna li ideali jiżdiedu daqs 10 grams kull jum, jiġifieri jiżdiedu 70 grams in total li hu tajjeb ħafna. Issa hawnhekk qed naraw il-familja. L-om mhux hekk Glemer, Bow, il-nissier u di t-tifla mill-ewwel litter. Katalaq kważi sena. Eżatt, qed naraw colors differenti. Mela nikkonkludi jiena li l-kittens jistgħu joħorġu jew dal-kulur qed ngħid sew. Iva, fil-fatt illum wara 5 ijiem kif issa wkoll nuru l-spettaturi, l-iktar ħaġa ta' differenza li tista' tinnota diġà fil-kittens huwa l-kulur. Fil-każ tar-ragdolls forsi differenti minn razzi oħra ta' qtates, il-kittens jitwildu kollha bojot. Bojot silk. Bojot. Ġifieri inti kif jitwildu ma tistax tgħid x'kuluri ġejjin. Wara jumejn tlieta kif issa nurik ukoll, diġà tibda tinnota differenzi żgħar fil-kuluri. L-ewwel ma jibda ħireġ il-kulur fil-widnejn, l-imnieħer, u mbagħad ovvjament is-saqajn u d-demb. Issa llum nabis fil-fatt hawnhekk hawn Glemer il-mama u Bow il-papà ta' dawn il-kittens. Kif qed ninnotaw Glemer hija ta' kulur sil li huwa dal-kulur skur, mentri Bow huwa ta' kulur blu bħalma hija Grace. Eżatt. Li huwa dak il-grease qisu grease fil-cream. Ġifieri dak diġà qed ninnotaw li l-kittens jistgħu jkunu kemm sil u kemm blu. Ġeneralment dawk li diġà juru l-kulur mill-bidu ikun hemm tendenzja li jkunu ġejjin sil għax ovvjament iktar skur. Apparti minn hekk ħaġa interessanti wkoll kemm Glemer kif ukoll Bow apparti li huma ta' kuluri differenti huma ta' pattern differenti. Fil-każ ta' Glemer hija mitted, ġifieri għax qed naraw l-ingwanti bojot. Eżattament, kemm f'idejha u kemm f'saqajja. Mentri Bow nistgħu naraw li saqajh huma kulur wieħed. Eżatt, fil-każ ta' Grace ukoll hekk ħarġet. Grace fil-fatt. U fil-każ ta' Bow ngħidulu color point għax ikollu l-ponot kollha skuri. Jistgħu joħorġu pereżempju bħalma u Bow jkollu kalzetti bojot? Iva, jistgħu pereżempju jieħdu l-kulur mill-missier, però l-pattern mill-lom. Viċi versa, jistgħu jieħdu pereżempju l-kulur mill-lom u l-pattern mill-missier. Jiġifieri nistgħu ngħidu li jista' jkun hemm 4 combinations, jew eżatt bħall-lom, jew eżatt bħall-missier, jew il-kontra ta' xulxin. Alright, mela naħseb illum tkellimna fuq il-kuluri kif naħsbu ħajkunu l-kittens. Jekk tkun taf kif ukoll ħajkun daw il-5 kittens jibqgħu jkunu magħna x'an ħabqa' waslukom il-proċess u finalment tarawhom ukoll fuq is-setta Pink Panther li jkunu mistednin ukoll. Għalhekk jibqgħu sekuna minn ġimgħa l-oħra. When I look out from the window, the moon and stars shine all their lights down from the heavens.